Żagħżugħ ta' 17-il sena ammetta li seraq il-flus mingħand it-tija tommu minħabba l-vizzju ta' droga. Fil-qorti ħareġ li żagħżugħ m'għandux saqaf fuq rasu minħabba li l-ġenituri tiegħu keċċewh mid-dar. Il-maġistrat ordnat sabiex isir rapport qabel tingħata s-sentenza. Għaldaqstant il-maġistrat ordnat li żagħżugħ għalissa jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sakemm il-qorti tagħti sentenza adattata li tindirizza l-ħtiġijiet tal-akkużat. Dawk li kienu 3 membri tal-Kumitat fis-Soċjetà Filarmonika tal-Urta Raħal Ġdid ġew ikkundannati 9 snin ħabs wara li nstabu ħatja ta' frodi. Il-President tas-Soċjetà Vincent Farrugia ta' 74 sena intbagħat sentej ħabs. Is-Segretarju Joseph Grech ta' 39 sena mill-Marsa intbagħat 4 snin ħabs u t-Teżorier Omar Karwana ta' 42 sena minn Ħaltarxin intbagħat 3 snin ħabs. Huma nstabu ħatja li frodaw lil Malta Post b'25,000 euro. Joseph Grech u Omar Karwana kienu firmatarji konġunti għal kont bankarju fisem ukoll laqda mużikali Santustin. Adam Saleh ta' 22 sena nżamm arrestat meta tressaq il-qorti akkużat b'fastidju sesswali fuq tfajla 19-il sena. Il-każ ġara fil-21 ta' Ġunju meta kienu fuq il-karozza tal-linja u allegatament is-Sudanis missela saqajja. Fil-qorti nstema kif it-tfajla niżlet mill-karozza tal-linja biex taħrab lill-akkużat. Iżduwa niżel warajja u qabdilha sidira meta kienu viċin Sky Parks ħalluqa. Hija rnexxilha taħrab lill-akkużat u ċemplet lill-ġenituri tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.